Ġie inawgurat proġett ieħor ġdid ta' akkomodazzjoni soċjali fil-lokalità tal-Qrendi bħala parti mill-pjani tal-Gvern li jimbarka fuqhom fl-aħħar snin biex itejjeb il-qagħda ta' diversi familji vulnerabbli. Din l-akkomodazzjoni soċjali l-ġdida se tkun qed tipprovdi residenza lil 26 familja oħra wara investiment ta' ftit inqas minn 4 miljun euro. Il-ġimgħa filgħodu l-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes qal li dan hu investiment sostanzjali fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali li se jkompli jitwettaq fi żmien li ġej biex iżjed familji jiġu provduti b'ambjent sigur u dinjitus fejn ikunu jistgħu jollu l-kwalità tal-ħajja tagħhom. Tenna li ħares il-qudiem biex titkompla l-ħidma fuq proġetti ta' dan it-tip. Sar inkomplu bil-proġetti tal-akkomodazzjoni soċjali x'aħna fuq kollox bħala gvern dak li wedu inwettquh tajna commitment lin-nies li noħolqu nibnu aktar akkomodazzjoni soċjali din hija ntiża biex inkomplu ngħinu l-familji vulnerabbli tagħna. U llum qed naraw mhux biss dawn l-appartamenti l-ġodda li ġew inawgurati imma wkoll anke fil-ġimgħat li ġejjin, fil-ġranet li ġejjin dan il-gvern se jkompli jaħdem għatih biex iwettaq dak li wieħed u l-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Il-binja ġdida fil-Qrendi tipprovdi wkoll 20 garaxx minn barra r-residenzi. Dan il-proġett t-tieni minn tlieta ta' akkomodazzjoni soċjali ġodda li se jkunu qed jinħolqu f'din il-lokalità wara li l-ewwel proġett bi 11 residenza ġie inawgurat f'Diċembru li għadda.